Nisalmu l-komun il-qawkom għal-programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Arnold Cassola. Apparti l-karriera politika tiegħu fih dan il-grupp tal-ħodor, Arnold Cassola huwa wkoll lecturer fl-Università ta' Malta. Huwa kien lecturer fl-Universitajiet ta' Catania u ta' La Sapienza f'Ruma. U ġie mistieden jitkellem f'bosta universitajiet fl-Ewropa, l-Amerika u l-Korea ta' Isfel. Fost affarijiet oħra huwa rkupra l-eqdem dizzjonarju magħruf tal-ilsien Malti, kif ukoll l-epika Spanjola La Maltea u l-uniċi dokumenti Ottomani dwar l-assedju ta' Malta tal-1565. Cassola għamel ukoll rikostruzzjoni tal-preżenza f'Malta tal-awtur enigmatiku Amerikan Thomas Pynchon. Allura Arnold, xi rajt dan l-aħħar? Iva, se nitkellem dwar dal-ktieb antik tas-seklu 18 ta' l-Abate Domenico Sestini u ma' littri li huwa kiteb fil-vjaġġi tiegħu, dan għamel vjaġġi minn Sqallija u kien Toskan, għadda minn Malta u kien mar ukoll lejn it-Turkija. U allura littri minn Malta u mit-Turkija għandu parti Maltija. U l-parti Maltija interessanti ħafna kemm qasira, tatina ħafna ħiel fuq il-Maltin u l-Malti, anki l-lingwa Maltija ta' dak iż-żmien. Allora l-ewwel qed naraħ pereżempju meta ġej Malta, meta jara mill-bot kien ġie fuq xfrunara waħda minn daddaj iż-żgħar, u jiddeskriviha bħala awrata, jara l-arċipelago Malti, jara Għawdex bħala demp u Malta bħala ħuta, bħala l-ġisem tal-ħuta. Jiġi Malta u meta jasal jiddejjaq bil-birokrazija, mhux illum biss, fuq hekk tad-dwana da beda jistaqsihom x'għandhom x'm'għandhomx, eċetera, u verament dinha dejqitu ħafna. Jibda jirrakkonta mbagħad dwar il-Maltin, l-ordni ta' Malta, ma tantx kellu simpatija mill-lider mal-ordni, però mar jiltaqa' ma' Deroan u taħ anki propju b'ktieb tiegħu bħala rigal li kien id-deskrizzjoni tal-mużew antik ta' Biscari ġew Catania. Għaliex Sestini li kien Toskan kien ukoll il-bibliotekarju tal-Prinċipe ta' Biscari ġewwa Catania u kien interessaruhu ħafna minn numizmatika ġifieri l-kollezzjoni ta' muniti u anki l-arkeoloġija u għalhekk forsi Malta wkoll interessatu wkoll. Valletta li hija belt sabiħa enormi, il-belt Valletta jgħid li hija eċċezzjonali sabiħa. Il-palazz tal-gvernatur, il-palazz ta' Gran Mastru naturalment, jinteressa enormement, mhux tant tal-bini per se, imma r-rikkezzi li kellu ta' statwi, ta' pitturi, eccetera. Baqa diżappuntat enormement bis-Sakra Infermerija, bl-Isptar tal-Kavallieri, dak li l-lumu għal-Mediterranean Conference Center. Kulħadd niftaħar bih anke fl-istorja, ma da jgħidilna kien Maħmud Xinten, kien kollezzjoni ta' morda isom qegħdin ġo xi warehouse, jgħidlek veru li kienu jagħtuhom bil-maref u l-kuċċarin tal-fidda, però verament kollox mitlu u kollox ikra. U kif ġie fidek dan il-ktieb, Arnold? Dan ġie fuq hija xina kont qiegħed nirriċerka għal ktieb li ħejreġ propju dal-ġranet ta' Malta, u infatti ikolli kapitlu fuq Sestini, dwar il-Malta u Sqallija fis-seklu 18 u fis-seklu 19, huwa xi ħadd Taljan tarafni bih, ma tantx nafu bih dan il-vjaġġatur, u allura mort infittxu u rajt dak li kiteb. Mhux ħafna imma essenzjali x'ħaref ċerti affarijiet li għandna. Baqa' impressjonat ħafna bil-biblioteka ta' hawnhekk. Meta ġiew iltaqa' ma' Joaquino Navarro li kien il-bibliotekarju u li qis bħala wieħed mill-aktar nies intelligenti Maltin li iltaqa' magħhom. U mbagħad hemm ħafna affarijiet oħra. Jeqret fuq in-nisa Maltin, ma jogħġbuhx, bħal ma jogħġbux in-nisa Sqallin. Sestini mar ukoll Pachino. Interessanti għax Pachino imbena fl-1760 u l-ewwel abitanti kienu Maltin. Meta maru 1777 jgħid li kien hemm 500 Malti u interessantissimu għall-ilsien Malti jgħid li tant kien hemm Maltin li l-Isqallin kienu jitalmu il-Malti. Hemmhekk ukoll ra l-ewwel karettun Malti li qatt ma kien ra fi Sqallija, jgħid kemm kienu jaħdmu l-Maltin, insomma għandna wkoll l-ewwel xhieda tal-Maltin ta' Pachino u nistgħu nqabluhom ukoll mal-Maltin ta' Malta kif jarhom almenu Sestini. Grazzi ħafna, interessanti ħafna. Grazzi ħafna tal-segwejtuna. Aħna nfakrukom fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li se jsir bejn id-9 u 13 ta' Novembru, għalhekk ejjew u jnaqdu magħna fil-ħafna attivitajiet li se jkollna. Sadattant narakom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.